kieku ikollna nistaqsu lilna nfusna dalodu u ngħidu jien x'tip ta' persuna jien. Kull wieħed jistaqsi għalih innifsu. Persuna iktar pożittiva fejn inkun inwassal pożittività, ngħaddi enerġija tajba, jew fejn inkun jien iktar persuna negattiva. Ingerger, neqret, ma joġobni xejn, nikkritika l-ħin kollu. U allura inkun ta' toqol għal ta' madwari. X'tip ta' persuna jien? Jiena naħseb li għandna nagħmluha din il-mistoqsija dalodu u kulħadd jirrispondi għalih innifsu. X'tip ta' persuna jien? Jekk hux persuna li l-oħrajn ifittxuni għax jieħdu gost joqogħdu miegħi għaliex fejn inkun innissel il-paċi, innissel il-ferħ lena, jew inkella jekk kienx persuna ta' min jitbiet minni għax kif jarawni ġej jieħdu qata. Għalfejn qiegħed nagħmel din il-mistoqsija dalodu għax inħoss li tkun ftejt li aħna niġu hawnhekk ħdejn Marija nitolbu għal bżonnijiet u x-xewqat tagħna. Jekk aħna ma nħarsux lejha bħala din il-persuna pożittiva, bħala din il-persuna sabiħa. Sabiħa mhux biss minn barra, ċerti li Marija kienet sabiħa minn barra, imma sabiħa fuq kollox minn ġewwa. Dan li qed niċċelebraw illum, dan ifisser l-Immakulata Konċizzjoni. Qalb sabiħa, sentimenti sbieħ, moħħ sabiħ, moħħ nadif, kliem sabiħ, persuna sabiħa. U dan mhux għax ma kellix problemi Marija. Forsi aħna qegħdin hawn biex nitolbuha issolvilna l-problemi. Però jiena naħseb li kieku tista' tirrispondina bil-kliem tgħidilna jien kellha ħafna problemi ta' fuqx fil-ħajja tiegħi. Sa mill-bidunet bdejt bil-problemi u problemi serji, problemi kbar. U forsi aħna qegħdin hawn biex nitolbuha ssolvilna l-problemi. Mela kienet ferħana Marija, kienet pożittiva Marija, kienet persuna sabiħa, mhux għax ma kellix problemi. Jtejdu li kif nista' nkun persuna sabiħa jekk kien għandi daqshekk diffikultajiet, għaddej minn daqshekk problemi bħalissa, burraxka waħda wara l-oħra. Fejn tidħol is-saħħa, fejn jidħlu relazzjonijiet. Marija kellha dawn il-problemi wkoll. Imma xorta waħda kienet persuna sabiħa. Persuna li tirradja, li titrasmetti pożittività. Tgħidu li kif nafu dan? Għajdilkom kif nafu. Li ma kienet l-ewwel laqa li tagħmel Marija man-nies fil-Vanġelu. Iż-żjara tagħha lil Elisabetta. U aħna nafu x'ġara, dik id-dar imtliet blena, imtliet bil-ferħ. Imtliet b'ħafna pożittività tant li Elisabetta tgħidilha minn fejn ġieni dan li jom il-mulej tiġi għandi? It-tarbija li għandi fġi qabżet bil-ferħ fi ħdani. U ma ninsewx li Marija kienet għadha ħirġa minn trauma. Ma ninsewx li kienet għadha ħirġa minn diffikultà serja, sessirom, mhux bl-intervent ta' bniedem. Ara ma morrux nimmaġinaw xi mara b'saqajja maqtuha mill-art Marija, serħu raskom li kienet diffikultà l-esperjenza ta' tqala bl-intervent tal-Ispiritu Santu. It-tieni darba li ltaqgħu ma' Marija meta? Meta twellet lil Ġesu fl-ar ta' Betlem kienet sitwazzjoni sabiħa, ideali għalina meta noqogħdu nħarsu lejja ġol-Orjen li nagħmlu, il-presepju li nagħmlu, hemmhekk narawha sabiħa lil Marija. Kif għexita hi Marija? Għalkemm għexita b'ħafna pożittività, imma kienet esperjenza ta' sfida kbira għalija. Esperjenza ta' faqar li ma ssibx fejn twellet lil dak l-iktar li tħobb lill-ibnek. Imma xorta waħda Marija tirradja pożittività tant illi l-anġlu u l-raja jgħidilhom illum fil-belt ta' David weldilkom Salvatur. Ġibtilkom aħbar ta' ferħ kbir. Issibu Marija, issibu lil Marija, lil Ġuseppi u lit-tarbija nfisqija f'maxtura. Marija kienet l-oriġni tal-ferħ anki tar-rajja.
Mela mhux biss fid-dar ta' Elisabetta, imma wkoll fl-ar ta' Betlem, fl-alqa tar-rajja. Marija ġġib il-ferħ, iġġib lena, anke f'sitwazzjonijiet diffiċli, f'sitwazzjonijiet ta' diffikultà. U tkompli din il-missjoni ta' Marija li tkun mara pożittiva. Mara li tirradja l-ferħ. Titla fit-tempju ta' Ġerusalem biex tippreżenta lil Ġesu anki hemmhekk. Xmon dan ir-raġel xwejja u għandna din il-mara xieħa. Nistilhom il-ferħ, issa u sejt. Tant jien kuntent li tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek. Issa l-ħaqt il-climax, il-quċċata ta' ħajti, m'għandix għalfejn noqgħod iktaraw, għax il-ferħ ta' qalbi ħassejtu kollu, ma nistax inkun iktar ferħan. U sejf ta' dolur għad jinfidlek qalbek lil Marija. Interessanti din l-esperjenza. Illi minna ħadd tnissel il-ferħ, tagħti il-ferħ u tgħix dawk is-sitwazzjonijiet ta' sfida, ta' diffikultà. Imma xorta waħda tibqa' tgħaddi l-ferħ. Araw Marija, kemm hi kbira, kemm hi sabiħa, mhux biss minn barra, ma fuq kollox minn ġewwa. U tkompli l-istorja li nsibu fil-Vanġelu, tkompli Marija fil-ħajja ta' Ġesu, fl-istess ħajja ta' Ġesu. Ġesu ta' 12 sena. Jitilqilha Ġesu bħalma jagħmlu l-adolescenti. Hija sfida għal Marija li tgħix l-adolescenza ta' Ġesu bħalmi għal ħafna ġenituri. Hi sfida għal ħafna ġenituri l-adolescenza ta' tfal, l-adolescenza ta' żgħażagħ tagħna. Ma tkunx taf kif ser taqbad tkellimhom, ma tkunx taf kif ser teħodhom għax kull kif l-adolescenti kull kif teħodhom ħażejn. Kull kif teħodhom se jieħdu għalihom, kull kif teħodhom se jikluk, se jirribellaw għalejk. U Marija tgħix ukoll din l-esperjenza tal-adolescenza. Imma kif tgħixha din l-esperjenza? Anki hemmhekk billi titrasmetti pożittività. Tara lil Ġesu wara 3 ijiem tfittxu u flok li titmasħan u tirrabja, x'tagħmel? Tesprimi s-sentimenti ta' qalba u lil Ġesu tgħidlu għalfejn għamiltilna hekk, missierek u jien qalbna maqsuma konna qegħdin infittxuk. Tintrabat ma' Giuseppi fid-diffikultà ta' trobbija, tintrabat ma' missier Ġesu, il-missierpu ta' tejf, lanqas kien missieru naturali, il-missierpu ta' tejf ta' Ġesu u tgħidlu missierek u jien qalbna maqsuma konna qegħdin infittxuk. U taqsam tixxerja mingħajr rabja, mingħajr aggressività, mingħajr prepotenza, mingħajr ma tippretendi li tikkontrolla għal kollox lil-bina. Ejju taraħ bil-mod il-mod jitbiet minna. Palma forsi jiġrilna aħnu xek, irridu nikkontrollaw kollox u mnallandhom il-mobile, il-lowm, għax inkunu nafu fejn huma u nippretendu li mmexxuhom minn imneħirhom l-adolescenti tagħna anki jekk qegħdin jikbru u jitbedu minna. Imma Marija ma kienitx hekk. Mhux tal-li hekk, tal-li Salluqa jgħidilna, meta Ġesu jirrispondi f'dan l-episodju jgħidilhom ma tafux li jiena kelli nkun għandi nkun fid-dar ta' missieri għalfejn qegħdin tfittxuni. Salluqa jkompli jikkummenta b'mod sabiħ immens tarima kbira għal ġenituri tal-adolescenti. Imma huma ma femuhx. Imma kemm nippretendu aħna li nifhmu lil uliedna, kemm nippretendu aħna li nafu mill-lej sa Z kif jaħsibha ibni, kif tħossha binti, x'tagħmel, x'ma tagħmilx. U ma nibqgħux f'dak id-distak, f'dik id-distanza salutari, healthy li hemm bżonn biex inħarsu lejhom bħala rigal u bħala misteru li jilmu lejha fdalna f'idejna. Marija le, Marija taġixxi anki hawn pożittività, anki hawn tirradja enerġija tajba, enerġija sabiħa, kemm ma' Giuseppi kif ukoll ma' bina Ġesu. Immaġinaw aħna fis-sitwazzjonijiet ta' konflitti fil-familja, kif nirreaġixxu. Jekk tirbaħx ħafna drabi, jekk mhux dejjem ir-rabja, il-prepotenza, għax hawn jien nikmanda, għax kif ngħid jien l-aggressività. U tkompli din il-pożittività fil-ħajja ta' Marija.
Marija fil-ħajja ta' Ġesu, tkun preżenti fil-ħajja ta' Ġesu, imbierek il-ġuf li weldek, imbierek is-sider li rdajt. Ek tgħidlu lil Ġesu dik il-mara li fejjaq, imbierka dik il-mara li lilek tagħtek din l-enerġija pożittiva. Imbierka dik il-mara li lilek għamlitek bniedem li tħobb u li tagħti lilek innifsek. Imbierka dik il-mara li lilek tagħtek anki dawn il-kapaċitajiet sbieħ umani, lesti biex Alla fejk jaħdem u jagħmel leġubijiet. Marija din kienet, Marija l-om ta' Ġesu u Marija l-om tagħna. Minkejja l-sfidi kollha. U x'ma kienet sfida għal Marija li tassisti saħansitra għat-traġedja tad-tbatija u tal-mewt ta' binha. X'ma kienx sfida għalija. Ma taħna nimmaġinaw li Marija u xek kellha ħajja faċli għax kienet assolutament. Imma minkejja id-diffikultà tal-ħajja tagħha, u allura jien m'għandi l-ebda skuża li ngħid għandha ħajja diffiċli, għandha ħafna problemi. M'għandi l-ebda skuża li ngħid imma lili Alla nsieni għax ngħix f'ħafna diffikultajiet fil-ħajja. M'għandi l-ebda skuża li ngħidha dik. Għaliex? Għax jekk il-maħbuba ta' Alla, l-arusa tal-Ispirtu Santu, jekk l-istess Marija għexet l-istess jew iktar minni id-diffikultajiet u d-batija, allura mhix dejn l-oriġni, mhux dan l-iskop ewlieni tal-fejn aħna nitolbu lil Marija, tal-fejn aħna ngħixu il-fidi tagħna. Mhux biex naħarbu u nevitaw id-diffikultajiet, imma biex naraw dawn id-diffikultajiet, dawn il-problemi b'għajnejn differenti, bl-għajnejn ta' Alla, biex inħossu dawn id-diffikultajiet, dawn il-problemi bil-qalb ta' Alla, biex narfu dawn id-diffikultajiet, dawn il-problemi bil-moħħ ta' Alla. Dan hu l-iskop tal-fidi tagħna. Għalhekk Alla ġie u verament salvana, mhux biex jeħlisna mill-problemi tal-ħajja. Għalhekk ħafna nies illum ma jibqgħux jemmnu, u jagħmlu sew ma jibqgħux jemmnu, għalli ma raġuni. Għax jekk aħna nemmnu f'Alla li jbiddel il-mixja tal-istorja tiegħi, jekk jien nemmen f'Alla li jrid ibiddilli bil-fors il-ġrajiet ta' ħajti biex inkun iktar kuntentu sew, għax il-kuntentezza tiegħi tiddependi minn kemm l-affarijiet jiġru kif irrid jien, din mhix fidi. Din nipprova nġib lil Alla jraġuna bħali. Il-fidi hija xi ħaġa oħra. Il-fidi li għexet Marija kienet totalment differenti. Tinbidel il-qalb tagħha, jinbidel il-moħħ tagħha, tibda tħares lejn ir-realtà kif ħares lejha Alla. Din hi l-fidi. U din hi l-fidi tan-nies maturi. U għalhekk niċċelebraw aħna s-solennità ta' Marija Immakulata. Imma dan kollu minn fejn ġabitu Marija? Minn fejn nistgħu nġibu aħna din il-pożittività tagħha? Jekk il-problemi ta' Marija huma l-istess problemi tagħna, jekk id-diffikultajiet tagħna huma l-istess tagħha, u hi kienet daqshekk pożittiva, għexet il-ħajja tagħha fil-milja tagħha, kemm mod personali, kif ukoll fir-relazzjonijiet tagħha mal-oħrajn, imma fuq kollox fir-relazzjonijiet tagħha ma' Alla. Minn fejn ġabitha din l-enerġija? Ifraħ Marija, smajnih il-Vanġelu tal-lum. Ifraħ Marija għal-Anġlu, għax Alla ħa grazzja miegħek. Ifraħ jint, kull wieħed u kull waħda minna. Dan il-ferħ qiegħed diġà ġo fina, kemm niskopruh tassew, kemm niffukaw fuqu tassew, kemm inħalluh jaħdem fina tassew, kemm lill-Ispirtu ta' Alla inħalluh jaġixxi fil-qalb tagħna, fil-moħħ tagħna tassew. Kemm inkunu bħal Marija għaddejja passivi hawn jien il-qaddej tiegħek mulej, ħajsir minni skont kelmtek. Ma rridux nagħmlu xi affarijiet kbar aħna biex ngħixu din il-pożittività, anzi, irridu nkunu sempliċement nies li nilqgħu. Nies kwieti, sikta li ma nagħmlu xejn, li nilqgħu l-ewwel qabel kollox il-grazzja ta' Alla, l-imħabba li Alla għandu għalina, din il-konsapevolezza li kellha Marija, li hija magħżula, ke karitomene jidira l-Anġlu, mimlija bil-grazzja. Xiġifieri, mimlija bl-imħabba ta' Alla b'xejn, dik hija il-grazzja, mimlija bl-imħabba ta' Alla b'xejn. U dak huwa jien, kull wieħed u kull waħda minna. Jekk ngħixu l-fidi tagħna, u għalhekk għandna bżonn allura relazzjoni intima mal-persuna ta' Ġesu.
Għalhekk għandna bżonn aħna li frekwentaw il-Knisja din id-dar li fiha Alla kontinwament jirrepeti, jgħidilna kontinwament tant li drajnieh issa. U dak li jgħid laqas jibqa' jaqaf widnejna li jħobbna b'mod inkondizzjonat, mingħajr kundizzjoni, li jħobbna ġara x'ġara f'ħajjitna, li jħobbna. Minn hawn irridu nibdew, ifraħ Marija, ifraħ Toni, ifraħ Ġanni, ifraħ Giuseppa, ifraħ għaliex? Għax Alla ħa grazzja miegħek, għax Alla jħobbok. U meta jien tidħol f'din l-esperjenza verament tal-imħabba, mingħajr ma trid tibda tħares lejn ir-realtà tiegħek mod differenti. Lejn dak li jiġrilek mod differenti. Ħanġibilkom eżempju ħan niftehmu. Ħafna minnkom hawnhekk xi darba kienu warajjes. Tiftakru għad-differenza meta tgħix esperjenza diffiċli, ibsa, bla arus miegħek jew mingħajr l-arus, imqar intervju tax-xogħol. Ġie l-arus miegħek u qiegħed jistennem barra. X'differenza tagħmel għaliex? Għax jien tħossok maħbuba. Jiġri x'jiġri. Tmur kif tmur, imma hemm xi ħadd li jħobbok lilek. X'differenza tagħmel? U x'differenza tagħmel u kemm inweġġew u kemm nirrabjaw meta f'sitwazzjonijiet diffiċli inħarsu madwarna u ma nsibux il-persuni li jħobbuna. Kemm tkun ibsa, oħti ma ġietx, missieri ma ċempillejx, ommi ma taċ każ, dawk jibqgħu immarkati ġo fina. Għaliex? Għax hija l-imħabba li lilna tbiddlilna l-mod ta' kif ngħixu l-esperjenzi ta' tbatija u tal-ħajja. U dan hu li kienet Marija, mimlija bl-imħabba ta' Alla. U minħabba fek kienet mara pożittiva. Il-mulejja tina lilna l-koll li nkomplu f'din it-triq tal-fidi, li tixtieq ħaġa waħda biss minna, Alla jixtieq ħaġa waħda biss minna, li nifhmu kemm iħobbna biex imbagħad b'din l-imħabba ngħixu qalb it-twejjir, id-diffikultajiet, imma anki s-sabiħ tal-ħajja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.